Il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal illi Mhux Xogħlu jgħid kif se jirrevedi il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Għal snin twal, Simon Busuttil tkellem kontra dan il-programm, iżda issa qed jgħid illi jżommu u jirrevedih. Dan anke għax hemm esponenti viċin il-Partit Nazzjonalista li qed jaqilgħu il-flus minn fuqu. La darba qed jgħid illi se jżommu tlabna d-dettalji, iżda għallilna mhux biċċa xogħol tiegħu. Kien wara li ħareġ mill-qorti fejn issejjaħ mill-Maġistrat Natasha Xiberraz dwar allegazzjonijiet li jagħmel illi Simon Busuttil reġa' ikkonferma illi se jżomm il-programm illi tant tkellem kontra tiegħu. Kont ukoll fil-bidu nsemmejdu hekk 4 snin ilu kont kontra l-prinċipju li l-ċittadinanza tagħna għandha tinbih. Ma nafx issa tgħid li ħadd tkun qed tirrevedih, għejdilna ftit kemm se tkun ir-residenza jekk ma jimpurtax u kemm se jkun l-investiment illi inti se tkun qed titlob forsi żewġ prassi li għandek. L-ewwel qed irid nirrevedija proprju kif saqsitni l-ġurnalista tat-Times. Li se jżommu anke jekk kien kontrija issa nafu. Il-mistoqsija li segwi kienet kif se jżommu. Qal li mhix biċċa xogħol tiegħu. Qatt m'hemmx jiġifieri bażi fuq kemm se jkun l-investiment, ir-residenza. Mhux xogħli li nirrevedija jiena nqabbad esperti. Bekk wara li qal illi dwar għawdex iridu nistennew 100 jum għad-dettalji u fuq il-pensjonijiet għamel kalkoli ħżiena, issa qed jgħid mhux xogħlu jagħti d-dettalji.